Merħba, inti taf x'in ir-rima? Forsi jgħinna nifhmu aħjar dan il-ktieb. Il-ktieb li għandi llum jismu Rima ġib bis-sima, kitba ta' Silvana Vassallo bil-illustrazzjonijiet ta' Kathleen Flask. Jiena. Wiċċi tont, għajnej akbar, għandi mnieħer u id-nejn żgħar. Fuq rasi għandi x-xar, għandi anke xuftejn żgħar. Għandi isem ferm sabiħ, kun jomi buri bih. Jiena għandi 10 snin, jiena noqgħod triq ħaldwin. Inħobb ħafna l-annimali, kemm nixtieq li kulħadd bħali, kemm nixtieq li għandi qattus, kieku lilu, kemm inbuż. Aħna, rabatna u ħbiebna. Jien għandi oħti kbira, ikbar minni u twila. Jien inħobb nilgħab magħha, hija ttini l-pupa tagħha. Għandi żewġ ħuti subien, jiġru daw ma' kull imkien. Jisimhom Ġanni u Istin, huma wkoll ftit imqarbin. Għandi ommi titħaq ħafna, missieri jifraħ magħha. Emmi tziju żaqqu kbira, ma' tzija jikol il-ftira. Għandi anka żewġ nanniet, jiġu dawn id-dar dawn ma' tzijiet. Magħhom jiġu żewġ kuġini, il-familja gosta tini. Djarna u l-bini madwarna. Wara l-iskola mmur id-dar, il-jum spiċċa u l-ħin sar. Għandi mixja ferm qasira, sakemm nasal ħdejn dar kbira. Dar sabiħa bil-bib kbir. Quddiem hemm ġnien b'ċint qasir. Il-ġnien mimli bil-fjuri, fjuri sbieħ bil-kuluri. Id-dar bil-kmamar mdawlin, kmamar kbar ħdej xulxin. It-twieq kbar u sbieħ, minnhom jidħol spis-sirrieħ. Fiha bitħa kbira sew, fejn maħuti niġġerrew. Fiha bejt għolju kbir, fejn fuqu kull lob isir. Sabiħa d-dar tagħna, fifu l-kelb joqgħod magħna. Fid-dar ngħixu l-kol flimkien, maħuti bniet u subien. L-ambjent madwarna, xi ġmiel dawn il-kuluri li għandhom dawn il-fjuri. Aħmar, isfar, roża, vjola, nieħu gost lilhom ninnota. Fjuri kullimkien, fit-triq anke fil-ġnien. Farfet ħlejju u gustajt, waqt li l-kulur jien innotajt. Fjura ħamra rajt, ersaqt viċin kemm stajt. Jisimha din Peprina, lili nisled bis-sima. Se noħroġ il-kuluri, se mpinġi dawn il-fjuri, mal-ħajt ser indendilhom biex noqgħod nitbismilhom. L-annimali madwarna. L-annimali wisq ħelwin, iħobbuna b'mod ġenwin. Għalkemm il-kelb u l-qattus ta' spiss jiġġieldu, jiksru l-fus. Iż-żiemel b'saħħtu kbir, nirkeb fuqu, inħoss nintir. Iltqajt ma' ħmara ferm tħolija, qalu li jisimha Pija. Rajt tiġiġa fuq il-bejt, ma lħaqtix, tgħidx kemm ġrejt. Rajt ġurdien dieħel fil-ġnien, jien tlaqt niġri bla dewmien. Fejn hekk għandu tziju-nin, b'tikek bojot fuq pil-fin. Ma' baqra sewda jien iltqajt, ħdejja naġa bajda rajt. Aħjar nitlaq lejn id-dar, x'waħda din il-ħin kif tar. Nirringrazzja li tziju-nin, fir-razzett itir il-ħin. Il-ktieb. Il-ktieb għandu valur, il-ktieb jagħmlek sinjur, il-ktieb jagħnik bil-kbir, jekk ħabib tiegħek isir. Qatt ma jitradik, din joħraq u jurik. Jekk hu xjenza jew fantażija, il-paġni berf mimlija. Il-ktieb jixraqlu mħabba, għax hu jallimna ħafna, m'għandniex nitraskurawh, ħabib bħalu żgur li m'hawnx. Nieħdu ħsieb saħħitna, xrieħa ġejja, xitfuh qed jaqbadni l-ġuħ. Se nersaq lejn il-kċina, forsi nsib xi ħaġa bnina. Tgħid niekol xi ftit frott, frisk, żgur mhux tal-bott. Sabiħ it-tuffieħ l-aħmar, hawn il-kiewi frisk u aħdar. Waqt li ommi qed issajjar, bir-rieħa qed nitħajjar. Sakemm nistenna ftit, frotta nsib, tagħmel il-ġid. Kemm qalilna affarijiet sbieħ dan il-ktieb permezz tar-rima, allura issa fimt li r-rima hija meta żewġ kelmiet ikunu jixtiequ fil-ħoss tagħhom u forsi aħna nistgħu nużaw ir-rima biex nitgħallmu wkoll. Forsi f'sitwazzjonijiet bħal meta nkunu qed nistudjaw xi ħaġa, ir-rima toħloq melodija ħelwa l-widnejna. Għal darb'oħra.